Bħalissa f'pajjiżna għandna waiting list il fuq minn 1600 anzjan u anzjana li qed jistennew biex isibu d-dar tal-anzjani biex ikunu jistgħu jgħixu fiha meta ma jkunux jistgħu jgħixu iktar fid-djar tagħhom. Minkejja dan kollu f'10 snin, Gvern Laburista ma fetaħ l-ebda d-dar tal-anzjani biex jgħixu ħajja komda u jingħataw l-għajnuna li jkollhom bżonn. Net News staqsa l-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġuż Galea għalfejn il-Gvern ta' Robert Sabella li jiftaħar ħafna li jpoġġi lill-anzjan fuq quddiem tal-ħidma tagħhom qatt ma fetaħ imqar dar tal-anzjani waħda u qalilna l-soluzzjoni għal waiting list mhix li jinfetħu iżjed djar tal-anzjani. Lan tagħna mhuwiex li niftħu aktar djar tal-anzjani, fil-verità jiena nixtieq li lan is-suċċess tagħna Alla ħares ikolli niftħu aktar djar tal-anzjani. Net News staqsa wkoll dwar djar tal-anzjani oħra fosthom dik tal-imsida. Bis-Segretarju Parlamentari jikkonfermalna wkoll li minkejja li ilha iktar minn sentejn li waqgħet ix-xogħol qatt m'hemmx żmien stipulat meta se jkun qed jibda. Rigward id-djar tal-anzjani tal-imsida bħalissa qegħdin naħdmu fuq ukoll it-tender tagħha u nħares il-qudiem biex nippubblikaw it-tender tagħha. U dwar il-kriżi fis-settur tas-saħħa pubblika, speċjalment dik fid-Dipartiment tal-Emerġenza, in-nuqqas ta' spazju f'diversi swali f'Mater Dei u l-proposta tal-espansjoni tal-emerġenza li l-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija qal li se toħloq bottleneck u mhux se ssarraf wisq benefiċċji għall-pazjent, Malcolm Paul Aġuż Galea qal biss li meta jasal iż-żmien isiru diskussjonijiet neċessarji. Meta l-mument ikun il-waqt inkun isir diskussjoni kif suppost fuq dan il-punt. Marija Borċ, Net News.